Inselmilkom. Illum il-ħamis 8 ta' Lulju nilqakom għal quddiesa Rożarju tal-lum immexxija minn Dun Stephen Paul Attard li ġie ordinat saċerdot 10 snin ilu. L-Evanġelju tal-lum jippreżentanna l-mandat li Ġesu ta' lill-Apostli meta bagħthom ikomplu l-missjoni tiegħu. Illum din il-missjoni trid titkompla minnha billi ngħixu l-kelma ta' Alla u ngħaddu lil xulxin il-valuri nsara li tgħallimna. Iħenna lina Alla u jberikna, idawwar għal fuqna d-dija ta' wiċċu biex jinarfu fuq l-art riqatek fost il-ġnus kollha is-salvazzjoni tiegħek. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Ħutjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Ħenna lina mulej, għax dnibna kontra tiegħek. Uri lilna mulej it-tieba tiegħek. U s-salvazzjoni tiegħek għatina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. O Alla, Ibnek huwa d-dawl tas-sew li inti bat fid-dinja. Sawwab fuqna l-Ispirtu li wetna, ħajxerret bla qiegħda iż-żerriegħa tas-sewwa fil-qalb tal-bnedmin u jagħtuk il-qima li tiġi mill-fidi biex il-koll jitniżlu għal ħajja ġdida fil-magħmudija u jingħaqdu mal-poplu wieħed tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla li miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien Ġuda resaq lejn Ġuseppi u qallu: Iddew Sidi, ħajtkellem il-qaddej tiegħek u jgħid kelma f'widnejn Sidi. La tadabx għal qaddej tiegħek għax int bħal Farawn. Sidi kellem lil qaddejja tiegħu u staqsihom: Għandkom missier jew hu? U aħna weġibna lil Sidi: Għandna missier xieħ u tifel żgħir bin xjuħitu. Ħuh miet u minn ta' ommu baqa' waħdu u missieru jħobbu. U int qed lill-qaddejja tiegħek: Niżlu li hawn ħa nixħet għajnejja fuqu. Jekk ħukom iż-żgħir ma jinżilx magħkom, ma tarawx iżjed wiċċi. U ġara li meta tlajna għand missieri il-qaddej tiegħek ħabbarnielu kliem Sidi. Meta mbagħad qalilna erġgħu morru u ixtru ftit qamħ, aħna qednielu: Ma nistgħux ninżlu hemm. Jekk ikonna magħna ħuna żgħir ninżlu, għax ma nistgħux naraw wiċċ dak ir-raġel jekk ħuna żgħir ma jkunx magħna. U l-qaddej tiegħek missieri qalilna: Intom tafu li tnejn weldet li marti u wieħed telaq minn ħdejja u jien għedt: Għattewh bċejjex u s'issa ma rajtux iżjed. U jekk issa teħduli lil dan ukoll minn quddiem wiċċi u tiġrilu xi ħsara, intom tniżluli xjuħiti fil-qabar blali. U Ġuseppi ma felaħx iżomm iżjed quddiem dawk li kienu madwaru u għajjat: Oħorġu l-kulħadd minn qudiemi. U ma kien hemm ħadd ħdeh meta Ġuseppi wera ruħu lil ħutu. U hu għajjat u beka u semgħuh l-Eġizzjani u semgħuh ukoll in-nies kollha ta' dar il-Farawn. U Ġuseppi qal lil ħutu: Jiena Ġuseppi, għadu ħaj missieri,
Uħutu ma felħux iwiġbuh għax baqgħu mibluwajn qudiemu. U Giuseppe qal lil-ħutu, ersqu lejja. Huma resqu lejh u qalilhom, jiena Giuseppe, ħukom li intom bettuni għall-Eġittu. U issa la talux u la tinkeddux għax bettuni għal hawn, għax biex tibqgħu ħajjin intom Alla batni hawn qabilkom. Il-kelma tal-mulej. Ftakru fil-ħwejjeġ kbar li għamel il-mulej. Ftakru fil-ħwejjeġ kbar li għamel il-mulej. Bat il-ġuħ fuq l-art, erdilhom il-qamħ minn wiċċ ir-raba tagħhom. Kien bat qabilhom raġel, il-Giuseppe mibjuħ bil-sir. Ftakru fil-ħwejjeġ kbar li għamel il-mulej. Rabtulu l-ġleħ bil-ktajjen, dawrulu l-ħadid ma' għanqu, sakemm seħ dak li kien ħabbar u l-kelma tal-mulej rebbieħ ħarġitu. Ftakru fil-ħwejjeġ kbar li għamel il-mulej. Is-sultan bat iħollu dak li jaħkem il-popli ħelsu. Għamlu sit fuq id-dar tiegħu, ħallilu fideħ ġidu kollu. Ftakru fil-ħwejjeġ kbar li għamel il-mulej. Iż-żmien huwa mitmum, intmu u emnu fl-Evanġelju. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. Il-glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-apostli tiegħu: Intom hu sejrin x'andru u għejdu li s-saltna ta' Smewwiet waslet. Fejqu l-morda, qajmu l-mejtin, fejqu l-lebrużi, keċċu x-xjaten. B'xejn ħadtu u b'xejn għatu. Tfittxux li jkollkom flus fuqkom, la tad-deb, la tal-fidda u lanqas tar-ram, u la ħorġa triq, la żewġ ilbiesi, la qriq u lanqas ħatar, għax il-ħaddiem ħaqqu ħobżu. Fil-belt jew raħal fejn tidħlu, araw ikun hemm min jixraqlu tmorru għandu, u ibqgħu f'daru sa ma titilqu minn hemm. Meta tidħlu f'dar, sellmu lin-nies tagħha, u jekk tkun dar li xirqilha, ħajjiġi fuqha slim tagħkom. Imma jekk tkun dar li ma jixirqilix, ħajerġa' lura għandkom is-slim tagħkom. Jekk imbagħad xi ħadd ma jilqakomx u ma jismax minn klimkom, oħorġu l-barra minn dik id-dar jew belt u farfru trab ta' saqajkom. Tassew ngħidilkom li jum il-ħaq ikun eħfef għal Sodoma u Gomorra milli għal dik il-belt. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Hekk il-Vanġelu tal-lum jispjega il-ħajja nisranija x'inhi. L-ewwel qabel kollox hija relazzjoni mal-missier. Verament Ġesu ma jsemmix il-missier f'din is-silta. Imma jgħidilna biex ma nfittxux li konna flus fuqna la deb, la tal-fidda, lanqas tar-ram, la ħorġa triq, la żewġ ilbiesi, la qriq u lanqas ħatar. Għaliex il-missier jipprovdi. Hekk niftakru fit-talba li għallimna Ġesu stess, it-talba tal-missierna titkellem ukoll fuq dan is-sens ta' providenza. In-nisrani huwa dak li jgħix bil-providenza. U l-mulej Ġesu qed tiħeġġiġna biex f'din it-triq tal-ħajja tagħna aħna ma npoġġux is-sigurtajiet fil-flus, fil-materjal,
jista' jkunu anki f'persuni oħrajn, imma s-sigurtà tagħna jkun il-missier. Għax il-missier kif qalilna Ġesu stess jaf x'għandna bżonn u jipprovdi din il-fidi mhux li tkun taf il-katekiżmu bl-amment, jew tkun taf il-kredu. Il-fidi hi meta inti tintelaq f'idejn il-missier u tafda l-ħajja tiegħek f'idejh. Meta inti sserraħ rasek minkejja l-problemi li jistgħu jinqalgħu f'dan il-mixja li hija l-ħajja, inti sserraħ rasek illi hemm missier illi jieħu ħsiebek. Ħaġa oħra illi jurina Ġesu f'din is-silta tal-lum hija l-bżonn tal-komunjoni. Ġesu ma jibatniex waħedna nxandru il-kelma tal-Alla. L-istess silta tal-Vanġelu ma skont San Luqa jgħidilna li Ġesu bagħthom 2-2. Kemm importanti li nifhmu li aħna ma nistgħux inkunu insara waħedna. Tertuljan wieħed mill-orrief tal-bidu tal-Knisja jgħid li m'hemmx nisrani waħdu, jien nisrani għax hemm l-aħwa. U f'din il-mixja tagħna, il-mixja nisranija, l-ħajja nisranija, jien għandi bżonn inkun mal-oħrajn, nitlob mal-oħrajn, naqsam il-ħajja tiegħi mal-oħrajn. Hekk l-Antik Testament jgħidilna jekk wieħed waħdu u jotor, min ħajżommu? Min se jżommu? Min se jtieħ l-għajnuna? Għalhekk għandna bżonn ta' xulxin. U dan hu li qed jurina Ġesu permezz ta' din is-silta tal-lum. Ħaġa li tagħmlilna kuraġġ illi Ġesu jaf illi fil-ħajja tagħna, fil-ħajja nisranija, meta aħna impoġġu fil-prattika dan il-mandat li tagħna li nevanġelizzaw u din hija sejħa ta' kulħadd. Jaf li hemm mumenti wkoll ta' falliment u jippreparana għalih u din tagħmlilna kuraġġ. Ġesu jgħidilna illi jekk xi ħadd ma jilqakomx u ma jismax minn kliemkom, jgħidilna farfru trab ta' saqajkom. Xi jfisser dan? Mhux li nisħtu lil min ma jilqaniex, imma li ma nintrabtux ma' dik is-sitwazzjoni. Farfar it-trab ta' dik is-sitwazzjoni, ħalliha warajk, imxi l quddiem. Kollha ngħaddu minn mumenti ta' falliment, kollha kemm aħna. Anke Ġesu stess kellu l-mumenti ta' falliment tiegħu fil-missjoni, meta ma ġiex milquh, meta ma ġiex aċċettat. Anke l-mod kif miet fuq is-salib, abbandunat anki mid-dixxipli tiegħu. Kollha jkollna dawn il-mumenti ta' falliment, imma Ġesu qed jgħidilna teħilx magħhom, tiqafx hemm, kompli miexi, għaliex aħna għandna destinazzjoni qudiemna. Din it-triq tal-ħajja nisranija trid twassalna flimkien bħala komunità Kristjana fis-sema pajjiżna. Ħuti eżiż, nitolbu lil Ġesu Kristu dejjem ħaj biex jidħol għalina ħajressaq it-talb tagħna quddiem Alla l-Missier, għalhekk ngħidu fġieħ ibnek mulej ismana. Fġieħ ibnek mulej ismana. Nitolbu għall-Knisja fil-pajjiżi tal-missjoni u f'dawk li jeħtieġu evanġelizzazzjoni ġdida. Nitolbu fġieħ ibnek mulej ismana. Għan-nazzjonijiet li ma jirrispettawx id-drittijiet fundamentali tal-bniedem, nitolbu fġieħ ibnek mulej ismana. Nitolbu għall-familji mifrudin minħabba nuqqas ta' ftehim, nitolbu fġieħ ibnek mulej ismana. Nitolbu wkoll għalina biex narfu dejjem it-tajjeb tal-oħrajn, nitolbu fġieħ ibnek mulej ismana. Fiskit ta' qalbna nagħmlu t-talba tagħna. O Alla Missier, ilqa' nitolbuk dawn it-talbiet tagħna għall-merti ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ej minn id-dejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Mulej ħares lejn il-wiċċ ta' Kristu tiegħek li talilu nnifsu b'fidwa għal kulħadd u għamel li permezz tiegħu il-ġnus kollha minn tarf għal ieħor tad-dinja ifaħħru l-kobor ta' ismek u li kull imkien issirlek offerta waħda u l-istess bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw lubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, b'fidi ħajja nistqarru l-qawmin tiegħu u b'tama sħiħa nistennewh jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew inti mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħaj il-ħobs, ratti l-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla, ħal-kalċi, reġa' rat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u ixorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru il-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xoġbok tilqana un quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaq fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazza, Omm Alla Marija.
mal-arus tagħha San Giuseppe, mal-apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina. U la tdaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek nħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Ħatija slim u laqda li intrid fjant li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ħatu l-paċi lil xulxin. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu l-ħaruf talla. Danu li neħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li ma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
nitolbu. Saħħaħtna mulej bid-don tal-fidwa, għamel il-fidi vera tibqa' tixteret bla qiegħda bis-saħħa ta' din il-għajnuna tas-salvazzjoni ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' talbtana, eħlesenna u wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik isma' talbtana, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Naħsbu fl-ewwel misteru minn tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu tammet fi xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Omm Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Omm Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Omm Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Omm Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Omm Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Omm Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Naħsbu fit-tieni misteru minn tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missirna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Naħsbu fit-tielet misteru minn tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missirna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum,
Għafrinna dnubietna bħalma nafru lil minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlab għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlab għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlab għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlab għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlab għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlab għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlab għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlab għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlab għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlab għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jisma talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Naħsbu fir-raba misteru minn tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-apostli fuq il-muntanja Tabor. Missirna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlab għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlab għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlab għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlab għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlab għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlab għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, eħlisna min nar tal-infern, kull ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Naħsbu fil-ħames misteru minn tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-Għid. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna dak kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, eħlisna min nar tal-infern, kull ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina, sliem għalik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tama tagħna, sliem għalik, lilek ingħajtu, għaliex aħna turufnati u li teva, lilek nitnedu,
aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Amen. Nitolbu skont l-intenzjoni tal-Papa. Missirna li inti fis-smewit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma nafru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina metimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, id-daw ta' dejjem jiddililhom, jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier etern Alla. Ħen għalina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħen għalina. Spiritu qaddis Alla. Ħen għalina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħen għalina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja talla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. L-iżjed safja. Itlob għalina. L-iżjed nadifa. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' Filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana imtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tar-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen għalina. Itlob għalina qaddisa Alla biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida
kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa Alla fil-qieħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna il-fidwa tiegħek. Inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Omm Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Parus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin tiegħu kollha.
Naslu fit-tmiem il-qudiesa tal-lum immexxija minn Don Stephen Paul Attard. Min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta tkompli l-ħidma tagħha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew inkella permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Insellmilkom.